Fil-katekiżi tagħna llum eżistijej, nixtieq nirrifletti dwar xi ħaġa li l-Papa Franġisku talab mit-tiġdid karizmatiku Kattoliku meta fl-ewwel ta' Ġunju iltaqa' fl-Istadju Olimpico huwa stadium tal-futbol ġewwa Ruma. Hemmhekk il-Papa ntaqa' ma' 52,000 persuna li b'mod jew b'ieħor jiffurmaw parti mit-tiġdid karizmatiku Kattoliku. Lejn l-aħħar tad-diskorsi li l-Papa għamel hemmhekk, hemm minnhom qal talbuni ngħid il-moviment tat-tiġdid x'jistenna minnkom il-Papa. F'mument minnhom eżistijej, il-Papa talab il-membri tat-tiġdid karizmatiku dil ħaġa, talab diversi affarijiet, però ħanuża sentenza waħda li xtaqt nirriflettu ftit fuqha. Nistenna minnkom li taqsmu ma' kulħadd fil-Knisja il-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. U propju xtaqt eżistijni fuq nirriflettu daqsxejn ftit fuq dak li l-Papa Franġisku qiegħed jitlob it-tiġdid karizmatiku biex jaqsam magħna l-koll. Mela hawnhekk eżistijej m'għandniex xi ħaġa li l-Papa qed jgħid isma' din ir-realtà tagħkom tat-tiġdid karizmatiku. Dina ikbru fiha, żommu għalikom, ħalluha fil-qalba tal-mod kif tgħixu intom bħala membri tat-tiġdid karizmatiku. Le. Il-Papa qed jitlob il-membri tat-tiġdid karizmatiku biex jaqsmu ma' kulħadd il-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. Għaliex il-Papa eżistijej qiegħed jitlob din il-ħaġa. Jiena naħseb li qiegħda fl-istess kelma li huwa stess uża, il-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. La hija grazzja u se naraw x'inhi dil-grazzja, il-mulej ma jagħtijiex il xi persuni partikolari biex iżommu għalihom imma biex jgħadduha lill-oħrajn. U allura hekk għandna żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa r-responsabilità tat-tiġdid karizmatiku anke f'pajjiżna illi ma jċaħħadx il-Knisja lokali, ma jċaħħadx lill-insara f'pajjiżna fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex mill-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. It-tieni ħaġa, però din titlob ukoll il-ftuħ min-naħa tal-Knisja f'Malta u f'Għawdex, u meta qed ngħid il-Knisja qed nirreferi kemm għall-awtoritajiet tal-Knisja, is-saċerdoti, il-qdiet u l-movimenti kollha u l-lajċi kollha. Mela il-ftuħ għal din il-grazzja. Mhix ftuħ għal moviment, mhix ftuħ għal xi għaqda fil-Knisja, il-Papa qed jgħid li hija grazzja, hija ftuħ għal grazzja. Allura grazzja tiġi minn Alla, mela hija ftuħ għal dak li Alla jrid jagħmel. Mhijiex ejjew naċċettaw iktar fil-Knisja dan il-moviment tat-tiġdid karizmatiku issa li l-Papa Franġisku anke mar huwa stess din hija l-ewwel darba li l-Papa maru stess f'konferenza tal-karizmatiċi, is-soltu bil-maqlub. Meta kienu jintaqgħu l-karizmatiċi mal-Papa kienu jmorru l-Vatikan. Hija l-ewwel darba fl-istorja li l-Papa mar hu flaqa tat-tiġdid karizmatiku. Mela qed ngħid eżistijej il-bżonn li t-tiġdid karizmatiku hawnhekk nagħmel appell il-prayer groups karizmatiċi kollha. In-National Service Committee tat-tiġdid karizmatiku f'Malta. Iċċaħdux il-Knisja f'Malta u f'Għawdex mill-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. U min-naħa l-oħra il-ftuħ tal-membri kollha tal-Knisja f'Malta u Għawdex għal din il-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu. Il-Papa il-Vigarju ta' Kristu, is-suċċessur ta' Pietru, qed jitlobna din il-ħaġa. Ejjew din il-kelma tal-Papa ma taqax f'widnejn torox. Ma taqax f'widnejn torox, ma nħallux kelma li tgħaddi. Il-Papa qal ċar din qed nistennija minnkom. Minnkom partikolari l-membri tal-aħwa tat-tiġdid karizmatiku. X'inhi jeżisti din il-mamudija fl-Ispirtu jew kif anka minnu meħtla imdurin nisimgħu anke bil-frażi bl-Ingliż il-baptism in the Spirit. X'inhi jeżisti? L-ewwel ħaġa rridu nirrealizzaw illi fil-kelma tal-Alla, nipprova nkun sempliċi kemm jista' jkun hekk biex nifhmu l-essenzjal mhux l-iskopti li nagħti katekesi biblika f'dan il-mument. Fil-kelma tal-Alla però kemm fit-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid
insibu referenza għall-lotja tal-Ispirtu Santu. Fit-Testament il-Qadim, l-Ispirtu Santu kien jinżel fuq nies partikolari mhux fuq kulħadd, li kien jibdilhom biex jaqdu missjoni partikolari illi Alla jkun fdalhom. Bħalma nar Sansun, nar Sawl, nar David, l-imħalfin, il-profeti. Mhux fuq kulħadd, fuq kategorija partikolari ta' nies. Però mbagħad eżisti jiem speċjali fi żmien tal-eżilju, insibu wediet li Alla se jagħmel patt ġdid u dawn nsibuhom f'Eżekjel u f'Ġeremija mod partikolari. Se jagħmel patt ġdid mal-bniedem u f'dan il-patt Alla se jagħti l-Ispirtu tiegħu lil kulħadd. Għandna f'dal kuntest ukoll il-profezija tal-profeta Ġoel fejn jgħidilna il-mulej permezz dal-profeta li l-Ispirtu se jingħata fuq kull persuna lil kull persuna. Meta mbagħad niġu għat-Testament il-ġdid eżistijej, insibu propju li din il-weda li hemm fit-Testament il-Qadim isseħħ fit-Testament il-ġdid. U l-ewwel persuna li jirreferi għaliha huwa Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista biex ngħidu hekk jiddiskrivi l-Ġesu il-dak li ġej jammed bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Jidhom jien ammitkom bl-ilma imma ġej warajja wieħed li huwa minni li se jammitkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Mela għandna l-ewwel referenza propju min-naħa ta' Ġwanni l-Battista għal Ġesu bħala dak li jammet fl-Ispirtu Santu. Imbagħad għandna lil Ġesu nnifsu eżistijej illi f'mumenti differenti iwiegħed l-Ispirtu Santu. U din il-weda tal-Ispirtu Santu li Ġesu jagħmel insibuha lejn l-aħħar tal-ministeru tiegħu f'ġiex mumenti partikolari. Parti mid-diskors li jagħmel Ġesu fl-Evanġelu skont San Ġwan fid-diskors tal-aħħar ċena. Meta hemmhekk Ġesu jagħmilna ċar jaqblilkom li jiena mmur għax kien ma mmurx l-Ispirtu ma jiġix. Għandna mumenti ieħor anke Ġesu f'San Luqa meta jgħidilna jekk intom niżżinat bħalkom tafu tagħtu tajjeb il-wliedkom kemm aktar bissirkom li hu fis-smewwiet jagħti l-Ispirtu Qaddis il kull min jitlobulu. Imbagħad għandna kif San Luqa kapitlu 24 qabel ma Ġesu jitla s-sema jgħidilhom biex tibqgħu tistennew f'Ġerusalemm sa ma titlibsu bil-qawwa. Hija referenza għall-għod tal-Ispirtu Santu. Imbagħad għandna qabel Ġesu jitla s-sema fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8 għandna lil Ġesu jgħidilhom intom tirċievu l-qawwa meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu eżistijej jagħmel din il-weda. Din il-weda isseħħ eżistijej fil-ġrajja ta' Pentekoste. Illi fil-kelma talla għandna biex ngħidu hekk żewġ deskrizzjonijiet ta' Pentekoste. Għandna il-Pentekoste dak li hekk nafu l-iktar mod komuni. Il-Pentekoste jsir 50 jum wara l-passjoni il-mewt il-qawmin ta' Ġesu propju kif inhu deskritt fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2. L-Apostli miġburin flimkien, l-Ispirtu Santu jiġi fuqhom fraħ qawwi fil-sna tan-nar. U għandna kif inhu deskritt fil-Vanġelu skont San Ġwan li ma jseħħx 50 jum qabel imma meta Ġesu iqum mill-mewt jagħti jonfoħ l-Ispirtu Santu lill-Apostli. Din id-distinzjoni bejn il-Vanġelu skont San Ġwan u l-Atti tal-Apostli flimkien mal-Vanġelu ta' Luqa li huwa biex ngħidu hekk f'kontinwazzjoni Luqa u l-Atti, id-differenza hija aktar waħda teoloġika milli waħda kronoloġika. Dak li San Ġwan qiegħed jgħidilna illi l-għoti tal-Ispirtu Santu jingħata minn Ġesu irxoxt. Allora San Ġwan qed jagħti tifsira teoloġika tal-għoti tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu ma jiġix mill-baħħ, ma jiġix mill-ajru, l-Ispirtu Santu jiġi minn Kristu irxoxt li jonfoħ l-Ispirtu tiegħu lilna. Mela naraw eżisti din il-weda li hemm fit-Testament il-Qadim, din il-weda isseħħ fit-Testament il-Ġdid. U allura nirrealizzaw eżistijej illi l-għotja tal-Ispirtu Santu Pentekoste biex ngħidlek hija l-quċċata tal-misteru tal-Għid. Xi drabi eżisti aħna nagħmlu żball li nċelebraw il-misteru tal-Għid u mbagħad su Pentekoste huwa xi appendix. Ejwa żball, il-misteri kollha ta' Ġesu huma misteru wieħed.
Iġifieri l-inkarnazzjoni, il-ħajja privata ta' Ġesu, Nazaret, il-ħajja pubblika tiegħu, il-passjoni, il-mewt, il-qawmien, it-tluħ ta' Ġesu fis-sema, l-għoti tal-Ispirtu Santu u t-tieni miġġa ta' Kristu huma misteru wieħed, iġifieri esperjenza waħda ta' Ġesu, il-ħidma waħda li Ġesu ġie għamel. Ma nistgħux nifirdu Pentekoste mill-lajt, il-bqija nagħmlu żball kbir jekk aħna nifirdu daw it-tnejn. Huwa Ġesu x'ixtaq Ġesu ħaj li jagħtina l-Ispirtu Santu. Issa meta l-Knisja rċevit l-Ispirtu Santu, l-Knisja baqgħet tagħti l-Ispirtu Santu Ġesu fil-Knisja, jekk irridu nkunu iktar eżatti. Għadu jagħti l-Ispirtu tiegħu lill-imam din kollha. U naraw li l-Knisja sistijaj tatina id-don tal-Ispirtu Santu b'modi differenti. B'ġiex modi prinċipali però. L-ewwel wieħed huwa permezz tas-sagramenti. Aħna fis-sagrament tal-mamudija, fis-sagrament tal-griżma tal-isqof, fis-sagrament tal-ordni sagri, fis-sagrament tal-griżma tal-morda, dawn ma kollha ma fis-sagramenti kollha m'għandix ċans indurhom waħda waħda, però fis-sagramenti kollha aħna nirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. L-ewwel darba huwa permezz tal-mamudija. Nirċievu anke meta nitqarbnu. Meta nitqarbnu aħna jekk noqogħdu attenti anke ma speċjali għal dik nidula t-tielet talba Ewkaristika, it-talba li jagħmel is-saċerdot wara l-konsagrazzjoni jitlob sabiex daw kollha li se jitqarbnu bil-ġisem u d-dem tiegħek jimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u jsiru ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Mela meta nitqarbnu nimtlew bl-Ispirtu Santu. Forsi l-ikbar talba nistgħu nitolbu lil Ġesu wara li nitqarbnu mhijiex tant għal tant bżonnijiet. Imma naħseb jien l-ikbar talba u l-isbaħ talba nistgħu nitolbu l Ġesu wara tqarbin hija mulej imlini mill-ġdid bl-Ispirtu tiegħek. Mela l-Ispirtu Santu qed jiġi motilinna permezz tas-sagramenti u jiġi motilinna fit-talb personali tagħna. Jiġi motilinna fit-talb personali tagħna. Il-ħajja tagħna kollha fit-talb, fis-sawm, fil-qali tal-kelma tagħha titwassalna biex aħna nirċievu id-don tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Issa, meta nirċievu l-Ispirtu Santu, xi jfisser? Xi tfisser il-grazzja ta' Pentekoste? L-ewwel ħaġa, importanti nifhmu li Pentekoste, l-Apostli meta kienu qed jiċċelebraw Pentekoste, kienu qed jiċċelebraw Pentekoste li kienet festa ta' Testament il-Qadim. Li mbagħad tieħu daw il-ġdid. Pentekoste kienu żewġ festi biex ngħidha b'mod sempliċi fit-Testament il-Qadim maqudin flimkien. L-ewwel ċelebrazzjoni ta' Pentekoste kienet titratta dwar loti tal-liġi meta Alla ta' l-10 kelmiet il-liġi lil Mosè. Li issa l-liġi vera mhijiex l-10 kelmiet il-kmandamenti li rċieva Mosè, imma liġi vera hija l-Ispirtu Santu, il-liġi tal-imħabba, kif se naraw. It-tieni aspett li kien tiġi ċelebrat f'Pentekoste li kienet l-offerta tal-ewwel frott, kienet festa agrikola allura. L-ewwel frott kienu qegħdin joffruh mill-kienet tagħtihom l-għarqa tagħhom, joffruh il-Alla. F'Pentekoste għandna propju din iċ-ċelebrazzjoni li ssir issa fid-dawl ta' Kristu. Ġesu li jagħti l-liġi l-ġdida tiegħu li hu l-Ispirtu Santu. Dak li San Pawl jgħid Rumani 5:5 l-imħabba talla imsawba fi qlubna. Mela l-liġi l-ġdida issa mhijiex biex nuża kliem San Pawl liġi mejta tgħidlek x'għandek tagħmel ħobb, imma ma tikx il-qawwa biex tagħmel dak li għandek tagħmel. Liġi ġdida, l-kmandamenti ġdid li tagħna Ġesu, il-kmandamenti jħobbu xulxin kif ħabitkom jien, mhuwiex liġi kmandament biex aħna ngħixuh, imma aktar minn hekk issa itina l-qawwa fl-Ispirtu Santu biex aħna nistgħu ngħixuh. U hawnhekk hija l-qabża kbira li tagħmel Pentekoste. Bejn li mingħajr Pentekoste aħna nippruvaw ngħixu tajjeb, nippruvaw ngħixu relazzjoni mal-Alla. Pentekoste huwa Alla li jgħix fina, li ngħixu bil-qawwa tal-Alla u mhux bil-qawwa tagħna. U anke t-tieni ħaġa tiġi ċelebrata f'Pentekoste, issa l-Apostli l-Knisja hija l-ewwel frott ta' Ġesu fuq is-salib, mhux aktar festa agrikola qed joffru l-ewwel ħxejjex l-ewwel annimali tagħhom mill-Alla, imma Ġesu qed joffri l-ewwel frott tas-salvazzjoni tiegħu lill-Missier. Il-Knisja hija l-ewwel frott tas-salvazzjoni ta' Ġesu. Mela ġara f'Pentekoste eżistijaj, waqt li kienu miġburin għal waħda flimkien jitolbu jirċievu l-imħabba tagħha. Jirċievu l-imħabba tagħha.
mhijiex mela tkun taf kemm Alla jħobbok, imma tirċivi fik din l-istess imħabba li għandu għalik li hi persuna, l-Ispiritu Santu. L-imħabba tal-Alla lejna hi persuna. Bħalma l-imħabba bejn ir-raġel u l-mara fi żwieġ issir persuna, it-tarbija, il-ħolq ġdid. L-imħabba bejn il-missier u l-liben hi persuna, l-Ispiritu Santu. L-imħabba bejn Alla u bejnek hi persuna, l-Ispiritu Santu. Ma jeżisti Pentekostija meta Alla jiżvojtja l-imħabba tiegħu fina, meta Alla jxerret l-imħabba tiegħu fina. Il-mamudija fl-ispirtu allura hija it-taddisa fl-imħabba tal-Alla li tkun mammet, jiġifieri tkun maddas, li tiġi maddas fl-imħabba infinita tal-Alla għalik. Din hija l-qalba tal-mamudija tagħna. Issa sisti, x'inhi din il-grazzja partikolari tal-mamudija fl-ispirtu li l-Papa qed jitkellem it-tiġdid karizmatiku biex jaqsam magħna? Hija din, aħna meta tammidna l-maġġoranza tagħna meta konna żgħar, irċevejna l-Ispiritu Santu. Però hemm bżonn li bħala nsara adulti jiġi moment meta aħna nduru lejn il-mulej u nitolbuh biex jiġġedded fina id-don tal-mamudija, id-don tal-Ispiritu Santu. Jekk nista' nagħtu eżempju komuni mhuwiex tiegħi huwa eżempju li ilu jingħad kiebilu muqqaf it-tiġdid karizmatiku. Issu bħal meta jkollok tazza te u tazza kafè, tfajt it-sokkor fiha, però t-tazza ma ħawwattix. It-sokkor hemmhekk qiegħed. Imma jekk ma tħawdux u tixrob it-tejja u l-kafè, xorta t-tom umor, imma t-sokkor qiegħed hemm. Allura kif qiegħed hemm t-tom umor? Għax għandek bżonn tħawdu, meta tħawdu mbagħad jagħti tom għas-sieħa t-tew u l-kafè, u mbagħad it-tom ħelu. Xi darbi l-Ispiritu Santu, bħala eżempju qed ngħid, isu hekk fil-ħajja tagħna. Din l-imħabba tal-Alla qed hemmhekk ġewwa fina, però għandna bżonn li ninfetħu għaliha aħna. Jiġifieri għandna ħafna nsara li jmorru l-quddies jgħixu ħajja nisranija, però qishom m'għandhomx ħajja ġewwa fihom. Ġesu donnu mhux ħaj, il-kelma tal-Alla donna ma tfisser xejn, it-talb donnu mhu xejn, li jibqgħu jgħixu ċertu stil ta' dnub u hija. M'hemmx ħajja spiritwali, m'hemmx il-ħajja tal-Ispiritu. Minkejja li m'għamdin, allura hemm bżonn dan il-mument fejn dak li rċevejna ħanidu hekk ikollna wake up call interjuri. Ninfetħu bil-qawwa tat-talb u bil-qawwa tal-komunità nisranija sabiex aħna niġġeddu f'dan id-don. U din hija grazzja li Alla taqajjem jirxoxta fina mill-ġdid id-don sabiħ il-grazzja li aħna għandna fil-mamudija. Li l-mamudija mhix biss rid, hija grazzja hija don li qiegħed hemm li għandna bżonn ħanidu hekk jirxoxta ġewwa fina b'mod ġdid. It-tiġdid karizmatiku eżisti propju beda f'dan l-ispirtu meta kellek grupp ta' studenti fin-1967 li kienu qegħdin jagħmlu irtir mal-professuri tal-Bibja tagħhom, kienu qraw żewġ kotba partikolari li kien jisimhom The Cross and the Switchblade and They Spoke by Other Tongues, u hemmhekk raw grupp ta' nsara mhux kattoliċi dak iż-żmien illi kienu għamlu din l-esperjenza tat-tiġdid tal-mamudija. Meta marru biex jagħmlu dan l-irtir biex jimmeditaw fuq Pentekoste, f'qalbhom dew jistaqsu din mistoqsija, aħna ġejna dal-irtir biex noqogħdu nitgħallmu dwar Pentekoste, jew biex aħna nirċievu l-grazzja ta' Pentekoste. U din li għamlet id-differenza l-qabża kbira. F'mument minnhom eżistijej, dawk li kienu din jagħmlu l-irtir bdew jiġu miġbuda biex imorru quddiem Ġesu Ewkaristija fil-kappella u hemmhekk irċevew din il-mamudija fl-Ispiritu. Mill-Ewkaristija irċevew il-qawwa tal-imħabba tal-Ispiritu Santu, tal-imħabba u l-ħnina tal-Alla illi waslithom biex jibdew faħru l-Alla b'mod spontanju, waslithom biex jibku, waslithom biex jibdew jitkellmu bl-ilsna, kien din l-esperjenza tal-isplużjoni tal-imħabba tal-Alla fil-qlub tagħhom. Din il-mamudija fl-Ispiritu. Ftit żmien dawn bdew jaqsmuha mal-oħrajn u bdew jaraw li din l-esperjenza tagħhom bdiet tiġri anke lill-oħrajn, Alla rid jagħtiha din il-grazzi. Dak li l-mulej kien diġà beda jagħmel fil-knejjes mhux kattoliċi bħal huma l-knejjes pentekostali, issa beda jiġri wkoll fil-Knisja Kattolika. Għalhekk anke l-Papa Franġisku għall karizmatiċi din mhijiex xi ħaġa tal-Knisja Kattolika biss, ma l-Ispiritu Santu qed jagħmilha anke fi knejjes mhux kattoliċi. Allura il-karizmatiċi qed jgħidulhom il-Papa jeħtieġ li tkunu moviment ekumeniku fil-Knisja. Bil-mod il-mod eżisti il-grazzja tal-mamudija fl-Ispirtu bdew jiġu ffurmati dawk li jgħidulhom is-seminars
tal-ħajja ġdida fl-ispirtu, il-Life in the Spirit Seminars, li anka u Malta diversi drabi saru, jien personalment parteċipajt fihom meta kont għadni żgħir u rċevejt anka jiena wkoll din il-grazzja tal-Magħmudija fl-ispirtu. U għalhekk nixtieq inħeġġeġ u nħoss anke b'responsabilità li qed nagħti lill-katakezi jekk il-Papa qed jagħmilna tħeġġiġa aħna li rċevejna din il-grazzja tal-Magħmudija fl-ispirtu ejjew nitkellmu dwarha, ejjew ngħadduha lill-oħrajn. Dawn is-seminars tal-ħajja ġdida fl-ispirtu eżistijej, ħafna drabi jsiru mill-perigrups karizmatiċi, huma mixja bil-mod il-mod li twassal il-persuna sabiex verament iġġeddet il-Magħmudija, però mhux iġġeddida b'mod iġġeddet il-wediet tal-Magħmudija, iġġeddet il-grazzja tal-Magħmudija. Dawn huma seminars li jkollhom 7 taħdidiet. L-ewwel tok tkun fuq l-imħabba tal-Alla, it-tieni tok hija fuq is-salvazzjoni, it-tielet tok hija l-ħajja ġdida li tatina Ġesu, ir-raba' tok hija li nilqgħu id-don tal-Alla l-Ispirtu Santu, il-ħames tok huwa li nitolbu għall-Magħmudija fl-Ispirtu, il-sitt tok hija dwar il-growth li nikbru fil-ħajja issa fl-Ispirtu u s-seba' taħdita tkun dwar it-trasformazzjoni s-sieħa tagħna fi Kristu. Propju l-ħames seminar huwa dak, il-ħames taħdita, l-ħames laqgħa tkun dil-esperjenza tat-tiġdid tal-Magħmudija fl-Ispirtu. Fiex tikkontisti? B'mod sempliċi. Hija mument wara mixja s-sieħa li tkun qed tagħmel ovvjament fejn inti tisqar li inti midneb u li għandek bżonn u taċċetta lil Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur fil-ħajja tiegħek. Dak li aħna nagħmlu fil-Magħmudija, fil-wedit tagħna. Li niċħdu l-dnub, niċħdu x-xitan, niċħdu d-dinja u naċċettaw il-Ġesu. Imbagħad eżistijej, it-tieni mument li hemm magħha din hija aħwa li jkunu diġà għamlu din l-esperjenza. Allura komunità li qed takkumpanjak fl-imħabba tpoġġi idea fuqek hija sinjal ta' għaqda tat-talb miegħek u sinjal tal-għoti tal-Ispirtu Santu u titlob biex l-Ispirtu Santu jinżel fuqek mill-ġdid. Hawnhekk min isib xi oġġezzjonijiet xi kultant imejl li kien l-Ispirtu Santu mhux ġarċevejnieh għalfejn irridu nerġgħu nitolbuh. Eżisti il-Knisja qed titlob il-Veni Kreator f'tant mumenti partikolari fil-mixja tal-ħajja tagħha. Anke fl-Atti tal-Apostli, minkejja li l-Apostli rċevew l-Ispirtu Santu f'Pentekoste f'Atti kapitlu 2, jerġgħu jitolbu biex jimtlew bl-Ispirtu Santu f'Atti kapitlu 4. L-Ispirtu Santu ma nġbuh darba u daqshekk. Il-Knisja tkun kontinwament titlob għal miġġa tal-Ispirtu, kemm bħala Knisja u kemm fil-ħajja personali tagħna. Il-Papa Ġwanni 23 kien talab għal Pentekoste ġdid fil-Knisja. Il-Papa Pawlu VI kien talab għal Pentekoste kontinu fil-Knisja. Il-Papa Ġwanni Pawlu II għalinna xerdu il-kultura ta' Pentekoste. Il-Papa Benedittu XVI kien għalinna biex ninfetħu iktar għal-karizmi tal-Ispirtu Santu permezz ta' Pentekoste. Papa Franġisku qed jgħidilna aqsmu l-Magħmudija fl-Ispirtu ma' kulħadd fil-Knisja. Allura eżistijej dak un mument. U mument mhux ta' sempliċement talba, però anke un mument meta wieħed iċedi lilu nnifsu, jiftaħ lilu nnifsu anke meta l-Ispirtu Santu jiġi fina ma jiġix bidu vojta. Imma iġib id-doni, iġib il-karizmi li hu jrid jagħtina. Għax l-Ispirtu Santu ma jiġix biex aħna jkollna hekk hemm xi good feeling u morru tajjeb u nħossuna qegħdin ngħixu ma nafx kif. Imma jiġi biex jagħmilna għaddejja fl-imħabba wkoll, jiġi biex jqaddisna, allura jġib fina l-frott tal-Ispirtu Santu u jiġi wkoll l-Ispirtu Santu fina biex jagħmilna għaddejja. Jagħtina doni, id-don tal-irsna, don ta' fejqan, don ta' profezija, id-don tal-erf. Id-doni mhux il-mument li għamel katakesi fuq il-karizmi tal-Ispirtu Santu biex naqdu fil-komunità. Il-Madonna eżistijej, irċivit l-Ispirtu Santu f'Nazaret. Gabriel għalila l-Ispirtu jinżel fuqek u l-qawwa autoritatik, però Madonna kienet fiċ-ċenaklu f'Pentekoste reġgħet irċivit l-Ispirtu Santu. Ejjew nkunu nisumli, ejjew ma nirreżistux din il-grazzja tat-tiġdid tal-Magħmudija, il-Magħmudija fl-Ispirtu eżistijej. Lil-Mulej irid jagħti lill-Knisja il-kull wieħed waħda minna u lill-Papa Franġisku qiegħed iħeġġiġna sabiex ninfetħu kompletament għaliha fi żminijietna. Nħeġġiġkom il-qalb ejjew nixxenqu ħalli mhux niċċelebraw infakru x'ġara f'Pentekoste, imma nitolbu li tiġġedded isir b'mod ġdid Pentekoste fil-ħajja personali tagħna. Kemm lajċi, kemm reliġjużi, kemm saċerdoti, il-Papa tgħidilna din hija grazzja li trid tinqasam
mal-Knisja kollha.